Making Work Pay Initiative, inizjattiva li għandha lan li tinkoraġġixxi n-nies li jibbenefikaw mill-benefiċċji soċjali biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Jibbenefikaw minn din l-inizjattiva b'kollox hemm aktar minn 9,000 persuna. F'pajjiżna b'kollox hawn madwar 4,000 persuna li jirċievu assistenza soċjali. Aktar minn madwar 2,000 persuna jirċievu għajnuna soċjali għax huma single parents. Fil-waqt li 2,094 persuna jirċievu għajnuna għax huma qiegħda. Fix-xahar ta' Marzu dawk li jibbenefikaw mill-benefiċċji soċjali se jirċievu kwestjonarju d-dar li fih għandhom jindikaw il-preferenza tax-xogħol tagħhom, kif spjega ma' One News iċ-Chairman ta' Jobs Plus Clyde Caruana. Ser ikunu qegħdin jirċievu ġewwa djarhom ittra fejn se tkun qed tħeġġiġhom jimlew kwestjonarju jekk iridu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dan il-kwestjonarju għandu jittieħed jew fl-eqreb Labour Office jew inkella jintbagħat bil-posta il-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol. Din l-inizjattiva se tkun qed issir possibbli permezz tas-settur privat. Il-Gvern se jkun qed jaħdem mas-settur privat biex ikun is-settur privat stess li jgħin lil dawn in-nies isibu x-xogħol. Nidejna fil-fatt din il-ġimgħa consultation document fejn qed inħeġġu s-settur privat jersaq il quddiem sabiex jgħin lil dawn in-nies isibu x-xogħol. Fil-fatt is-settur privat ser ikun jagħti jitħallas skont kemm nies jirnexxilhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol. B'hekk il-Gvern se jkun qed jimplementa miżuri oħra mill-budget bla nowlieni tal-Gvern li aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol.